Jum it-tifkira, il-jum tal-Peprina, ħamra lewn id-dem u tirrappreżenta d-dem li xerdu miljuni ta' nies fit-taqbit tal-gwerra. Il-ġurnata nfissa titfakkar fil-11 ta' Novembru. Għaliex dakinhar fil-11 tal-Għodwa tal-11 xahar fl-1918 siket id-damdim tal-ewwel gwerra. Eventwalment il-kruwa tal-gwerra reġgħet qajmet rasa fl-1939 fit-tieni gwerra dinjija u l-ġurnata tal-11 ta' Novembru bdiet tfakkar dawk li xerdu demmhom fiż-żewġ gwerer. Il-pajjiżi tal-Commonwealth u l-Istati Uniti ifakru dan il-jum fil-ħadd l-eqreb lejn il-11 ta' Novembru. Għal Malta tifkiriet kontrastanti ta' dawn iż-żewġ gwerer. Fl-ewwel waħda servit bħala l-infermiera tal-Mediterran u raġġit ekonomiku qawwi. Tul it-tieni gwerra dinjija Malta faċċat dak li probabbli jibqa' l-iktar kapitlu iswed tal-istorja bil-forzi Ingliżi ma jċedux għal qawwa tal-għadu li fehmu l-importanza tal-pożizzjoni strateġika ta' Malta. Popolazzjoni ta' 270,000 ruħ, Malta kellha kważi 1600 vittma fl-aħħar gwerra. Il-ħadd filgħodu jum it-tifkira tfakkar b'konċelebrazzjoni fil-Konkatedral ta' San Ġwan. Qabel il-quddies il-President ta' Malta, Miriam Spiteri de Bono, spezzjonat il-Gwardja tal-Unur mill-Forzi Armati ta' Malta bis-sem ukoll tal-Banda tal-Forzi Armati. Iktar tard l-Arċisqof ta' Malta, Charles J. Scicluna, mexxa l-konċelebrazzjoni fil-Konkatedral. Wara l-quddies segwit ċerimonja ta' tifkira friġlejn il-Monument tal-Gwerra fil-Florjana, matulat edu kuruni tal-fjuri friġlejn il-Monument tal-Gwerra mill-ogħla awtoritajiet tal-pajjiż. Dan il-monument imwaqqaf fl-1938 ilu mill-1949 ifakkar dawk li taw ħajjithom fil-gwerra. U ajruplan tal-Forzi Armati għadda minn fuq il-Florjana b'tislima lill-Monument tal-Gwerra u l-vittmi taż-żewġ gwerer.